Anke jekk id-dokument dwar miżuri biex jonqos it-traffiku kellu jkun il-qofol tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ftit li xejn tkellem dwaru, qal biss li hu kburi bih. Jiena kburi ħafna illi nhar il-ġimgħa Martes, fejn qiegħda Martes, hawn qiegħda Martes, għadha kif nidiet l-aħħar sett ta' proposti tal-Partit Nazzjonalista. Fit-tmiem il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil tkellem dwar l-iskema ta' dejn sigriet li qalet kritika anke minn dawk li huma involuti fis-settur finanzjarju u dan minħabba dubji li tqanqal dwar min huma l-persuni li se jselfu. Minkejja dan, Busuttil qal li hi konformi mal-liġi. L-iskema tagħna li hija ferm iżjed serja u mal-liġi. Irrefera għat 3 snin bħala kap tal-Oppożizzjoni. Snin li tulhom ra fost oħrajn l-iskandlu tar-raġel ta' Giovanna De Bono, ta' Joe Cassar, il-Palazz ta' Beppe, il-każ ta' Mario De Marco u oħrajn. Każijiet li ddeskrivihom bħala attakki. U mbagħad attakk fuq kemm kbira is-swimming pool ta' Beppe, u mbagħad daru attakk fuq Mario De Marco, mbagħad attakk fuq ieħor mill-ħafna fuq Tonio Fenek, mbagħad attakk fuq Francis Zammidimek. Anke jekk qudiemhom kien passiv, Busuttil jemmen li hu eżempju tad-deċiżjonijiet. U rejt tajt l-eżempju ta' kif għandhom isiru l-affarijiet u lest nerġa' nagħmilha. Kien diskors li anke jekk kien hemm stennija għal proposti li ilna tant nistennew ma smajna xejn minn dan. Diskors b'attakki lejn il-gvern mingħajr ma joffri alternattiva. Minkejja dan, Busuttil jemmen li wara l-elezzjoni ġenerali li jmiss huwa se jkun Prim Ministru. Ser nirbħu l-elezzjoni ġenerali.